dan ir-rapport issa ilu sena, dan huwa parti minn proċess ta' konsultazzjoni li għamilna mal-employers, mal-unions, ma' stakeholders u kol mal-komunitajiet u ħarġu numru ta' punti fosthom ovvjament id-diskriminazzjoni, hemm ukoll element ta' burokrazija, fosthom kif anki semma il-chief tal-Ġew Workers Union biex jiftħu accounts, jifieri anke kull hemm nies li jixtiequ forsi mhux qegħdin f'pożizzjoni regolari jixtiequ jkunu dik it-tip ta' pożizzjoni jsibuha diffiċli anke biex jiftħu bank account. Hemm elementi ta' burokrazija fosthom IDs, il-fatt li forsi mhumiex organizzati ikunu iktar vulnerabbli għall-abbuż. Nuqqas ta' lingwa ovvjament ikun hemm forsi naf problema jekk inti nuqqas ta' komunikazzjoni, jekk inti forsi m'intix kapaċi titkellem bil-Malti jew bl-Ingliż. Ovvjament ħassib problema naturali kif tikkomunika kemm ma' sħabek tax-xogħol anke mal-employers. Normalment kien u dak kienu jisu biex fil-qasir kienu jisu numru ta' affarijiet li ħarġu. Issa kif taqgħid I'm looking forward biex ikun hemm proċess ieħor biex ikun hemm feedback u anke xi tip ta' recommendation ikunu implementati. Naħseb l-appaltan għandu jkun wieħed ta' biex nimxu iktar lejn soċjetà inklusiva li ġifieri qed nagħmlu hekk għax naħseb qiegħed fl-interess ta' kulħadd, fl-interess ovvjament ta' numru ta' refuġjati u anke nies li mhumiex Maltin barranin li se jgħixu fil-komunità li qed jibagħtu jien naf it-tfal fl-iskejjel li qegħdin jaħdmu ġifieri mal-kollegi tiegħek jien naf li qed tiltaqa' magħhom anke fuq tal-linja fuq ix-xogħol, fuq postijiet soċjali. Naħseb anke fuq livell ta' Maltin, ġifieri hekk kwestjoni li issa li tapplika għaż-żewġ naħat li anki se nimxu soċjetà li qed tikber li apparti minn realtà, ġifieri ma nistgħux iktar immorru lura għal forsi realtà li ħadd jgħidilna li mhux qiegħda hawnhekk hija parti minn realtà tagħna, ġifieri fl-interess ta' kulħadd li nimxu iktar lejn soċjetà inklusiva naħseb huwa l-ġid tal kulħadd biex il-komunitajiet jikbru u jkun hemm iktar forsi żbalji li jsiru barra ma jsirux hawnhekk, ġifieri nistgħu nikbru flimkien.